Tnediet il-biografija tal-artist magħruf Elio Lombardi bl-isem Il-ħajja kreattiva tiegħu miktuba minn Mary Attard. Din il-biografija tinkludi ħafna mill-affarijiet li għamel Lombardi tul is-snin u li għadu għaddej bihom sal-ġurnata tal-lum minkejja li għandu 88 sena. Fil-fatt tkellimna miegħu dwar dak li għamel tul il-karriera tiegħu fejn esplora diversi talenti li għandu b'tant dedikazzjoni. U fl-aħħar tal-82 ħlont li rrid nagħmel film biex nidħol membru ma' kumpanija li kienet tagħmel festa. Daħħaltu l-film A Friend in Need, erbaħt l-ewwel u l-attur rebaħ li best actor. Minn dakinhar l-hawn ma waqaf qatt. Lombardi li għaddu sal-lum il-ġurnata jikteb il-films tiegħu permezz ta' typewriter isemmi kif darba fost l-oħrajn kien iltaqa' mad-direttur Ingliż Michael Klinger li kien issorprenda ruħu b'xena ta' film ta' Lombardi. U rejtu film jismu Pepita Gomez. F'dan il-film jien għandi delitt. John of Smarts ta' Festa Life u da Klinger peress li għandu l-esperjenza skanta mhux ftit kif jiena rnexxieli nagħmel dik ix-xena u minn hemm għalli inti tittiġi miegħi. Madankollu Klinger kien miet ftit wara u bekk Lombardi baqa' f'Malta fejn kompla bil-produzzjonijiet tiegħu. Film sinonimu ma' li Lombardi huwa l-film George Preka Il-bniedem Talla li nħadem fl-2002 iżda kien ambjentat fl-1906. Hawnhekk tispikka d-dedikazzjoni ta' Lombardi hekk kif jirrakkonta li kien jisbuħ l-art tal-pjazza fejn kien ambjentat bil-ġir sabiex jitatta l-tarmak li ma kienx jeżisti fi żmien l-istorja. Apparti l-produzzjonijiet audiovisivi, Lombardi għamel xogħol kreattiv ieħor f'ħajtu, fost l-oħrajn dak ta' rumanzier, namra li wiret minant Nannuh. Nannuhi li kiteb 110 jiena kont imsemmi għalih minn uliedu ħadd ma kiteb jien it-tifel tat-tifel tiegħu u kont imsemmi għalih. U l-mulej rrit illi jina għandi 25 romanz. Elio Lombardi kanta wkoll għal snin bil-lingwa Taljana kif ukoll iltaqa' ma' bosta artisti Taljani ta' fama internazzjonali. Huwa kien ukoll pittur, ħajjat u stampatur.